Fiż-Żurrieq se tiġi installata sistema ta' kanali li jiġbru l-ilma tax-xita b'investiment ta' madwar €1,000,000. Ħabbar dan il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi Stefan Zrinzo Azzopardi li qal li dan il-proġett se jindirizza il-problema tar-arar fit-triq il-Bronja u ż-żoni tal-madwar. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett li se jagħmel differenza kbira anke f'toroq dojoq fl-akwati fejn ma jistgħux isiru bankini. B'dan il-proġett se jiġu indirizzati il-każijiet fejn l-ilma tax-xita jidħol f'bini eżistenti biex ma tinħoloqx aktar inkonvenjenza għal residenti ta' dawn l-inħawi. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan se jkun intervent ieħor minn kullana ta' proġetti riċenti biex tittaffa il-problema tal-arar fuq skala nazzjonali u biex l-ilma jinġabar bħala riżorsa alternattiva bl-aħjar mod possibbli. Il-perit responsabbli mill-proġett, George Kembri, spjega li dan il-proġett se jikkonsisti fil-bini ta' kanali b'tul ta' aktar minn metru. Intqal li dan il-proġett se jkun lest f'Novembru li ġej. Min-naħa tagħha s-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima laqgħet dan l-investiment u qalet li dan se jtaffi il-problema tal-arar fil-qalba ta' din il-lokalità.